Skont il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami, l-interessi tal-Partit Nazzjonalista għandhom jiġu l-ewwel u qabel kollox, saħansitra qabel l-interessi tal-poplu Malti Wawċi. Kien hemm min qatt sieket tajjeb fil-Partit Nazzjonalista meta kien jaf li kellu jqum he should have stood up to be counted. Fosthom inti Beppe Fenekadami. Grazzi. Qatt il-partit li tal-għan. Jiena qatt ma nittradixxi lill-poplu. Grazzi. Il-partit huwa l-poplu. Mhux inti il-partit huwa stingat il-partit u li il-partit huwa l-partitarju u l-poplu. Waqt Breakfast News fuq One, Fenekadami kompla jikkonferma il-politika li mexxew il-qudiem diversi esponenti nazzjonalisti fosthom Simon Busuttil li matul l-aħħar jiem sostna kemm il-darba li l-aktar ħaġa importanti bħalissa hija dik li l-partit jerġa' jkun fil-gvern. Dan hekk kif il-Viċi Kap Nazzjonalista attakka bl-aħrax l-eks deputat Jeffrey Pulicino Orlando li fi kliemu ħadem u tradixxa li l-partit tiegħu għaliex kellu l-istess aġenda tal-Partit Laburista. Intenzjonalment. Tal-Partit Laburista elettorali ta' 40,000 frus. Dan id-diskors huwa ferm differenti minn dak li Fenekadami tkellem fuq nhar is-Sibt li għadda fejn sostna li l-bibien tal-Partit Nazzjonalista għandhom jinfetħu beraħ għal dawk kollha li matul l-aħħar snin abbandunaw lill-partit. Il-bib tagħna huwa miftuħ beraħ għalikom. Aħna qegħdin biex inwasslulkom il-messaġġ li aħna tallimna mill-iżbalji li għamilna. Irrid ikollna l-kuraġġ nitolbukom maħfra ta' fejn aħna nqasnikom.